Skont sorsi li jafu sewx qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista, id-deputat Joe Giglio qed jilgħab il-logħba l-magħrufa sew fl-istrutturi tad-Dar Ċentrali li jipprova jintoġob ma' dawk tal-establishment bit-tama li ma jerġax jispiċċa fil-mira tal-attakki tagħhom. Il-Gazzetta kulħadd innotat li dan ħareġ l-aktar ċar nhar il-ġimgħa filgħodu waqt li flimkien mad-deputat tal-establishment Carol Aquilina indirizza konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali. Dakinhar Giglio rrepeta l-politika f'qira ta' Bernard Grech u l-establishment nazzjonalista li jridu jibgħatu lill-Prim Ministru u Robert Qabiela l-ħabs. Fl-istess konferenza, ġurnalista One News staqsa lill-avukat Giglio biex jikkonferma jekk fl-inkjesta maġisterjali dwar l-isptarijiet u x'qed jidher għal xi partijiet involuti. Visibilment skomdu, Giglio prova jaħrab milli wieġeb billi rrifera għas-segret professjonali. Carol Aquilina li kien bil-qiegħda ma' ġenbu ukoll der skomdu quddiem din is-sitwazzjoni. Kulħadd jafa li xija pubblika li hemm inkjesta maġisterjali brabta ma' dan is-suġġett tal-konferenza. Tikkonferma li rrappreżentajt klijenti f'din l-inkjesta illi anke kellmuhom il-pulizija? L-ewwel ħaġa x'sajt għamilt jew m'għamilx fil-ħajja professjonali tiegħi hija xi ħaġa li jiena marbut bis-sigriet professjonali ma sax nirrispondik. Is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu lil kulħadd li r-relazzjoni bejn Giglio u Aquilina mhix tajba, l-istess kif kienet qabel l-elezzjoni ġenerali, meta tal-establishment kienu ħassewhom meddin bil-kandidatura tiegħu. Fil-fatt attakkawh kemm il-darba, anki jekk indirettament dwar is-sem tiegħu f'każijiet bħal dawk tal-Bank Pilatus. Fost dawk li kontinwament jitfgħu il-botti lejn Giglio hemm l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li juqrib ħafna tal-establishment.